Fl-2020, il-Pulizija mit-taqsima tat traffiku ħarġet 124 taħrika u ċitazzjoni fil-konfront ta' vetturi li jdaħnu. Din l-informazzjoni ħarġet waqt mistoqsija parlamentari li saret lill-Ministru għall-Intern Byron Camilleri. Dwar dan One News tkellem ma' Surġent Brian Cremona mit-taqsima ta' traffiku hekk kif spjega ċifri ta' ċitazzjonijiet ta' dawn it-tip mill-2013 lil hawn. Is-sena l-oħra ġifieri 2020 kellna 124 karozza mwafqa mħarka fuq doħħan eċċessiv. L-istatistika turi li mill-2013 sal-2017 kienet qisu f'dak l-ilma 127-124. Fl-2017 u 18-19 naqset daqsxejn għal fuq is-70-80 design. Mbagħad rġejna żdidna kif qedlek l-ewwel għall-2020. Iċ-ċifri indikaw kif l-aħħar 7 snin ingħataw aktar minn 900 ċitazzjoni għal vetturi li ħamġu. Is-Surġent Cremona spjegaw wkoll xi determina li titwaqqaf vettura u tingħata din it-taħrika. Biex tħarrek persuna fuq doħħan eċċessiv huwa ovvjament il-viżwal. Tkun qed tara vettura li qed tinsaq u ħireġ doħħan eċċessiv. Kulħadd kapaċi jara karozza li ddaħħan ħafna għal karozza li ma ddaħħan xejn. Jiġifieri joħroġ duħħan jew tip ta' xrar jew affarijiet minn wara li normalment ma joħroġ. Cremona saħaq ukoll kif il-Pulizija ma jeħdux inkonsiderazzjoni kemm hija antika l-karozza. Il-vetturi jsirlhom il-VRT, jiġifieri suppost dawn l-affarijiet ma jkunux qed isiru fit-toroq, però bniedem li jara li l-vettura qed tagħmel xi ħaġa li mhux normali għalih għandu jieħu responsabilità u jieħu għand xahar professjonali u jċekkja. Persuna tista' tirrapporta vettura li tħammeġ ħafna billi tibgħat SMS fuq in-numru 50 611 899.